Id-deputat Prim Ministru Ian Borg tibqa' jgħid illi hu flimkien mas-segretarju parlamentari ta' dak iż-żmien Chris Agius ma kellhomx idea tal-aħħar rapport ta' valutazzjoni rigward il-Fortina fejn komplessivament kien stmat illi laħħaq ma' 23 miljun euro. F'kollegament telefoniku ma' Andrew Azzopardi fuq Campus FM, Ian Borg saq illi kien intqal lilhom illi din l-istima kienet għadha ma tlestitx u baqgħet ma natax. Madankollu fix-xhieda tiegħu mal-NAO intqal li dak li Borg kienet jgħid kien xi ftit kontradittorju e kif kien intqal lilhom li din l-istima kellha xi żbalji u bekk la darba kienet konfermata li kien hemm dawn l-ineżattezzi xi ħaġa kien hemm lesta. Ian Borg spjega li fil-waqt li għandu fiduċja fl-NAO il-Parlament trid jara 8 miljun euro mħallsa mill-privat u mitluba mill-Gvern kienx prezz xieraq jew le. Il-kumpanija ħalset prezz xieraq biex tifdi dawn il-kundizzjonijiet fuq il-proprjetà illi diġà kienet xtrat taħt gvernijiet nazzjonalisti aktar kmieni jew mhuwiex prezz xieraq. Jekk huwa prezz xieraq, allura il-Parlament ikun jagħti konferma dan, jekk mhux prezz xieraq, il-Gvern jara li jiġbor kull ċentesmu. Il-Ministru saħaq li din mhux kwistjoni li għaddiet minn taħt imnieħer kulħadd, madankollu naqas milli jsemmi li fix-xhieda l-NAO sab li l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri kien konxju minn din il-valutazzjoni ċoe il-Gvern kien jaf b'dan kollu. Intant, f'intervent separat, Shadow Minister Darren Karabozza il l-Gvern ta' skont ta' 66% minn flus il-poplu u l-familji Maltin u Awċin ħaqhom aħjar. U dak huwa l-argument meta taf li hemm barra hemm realtà illi l-poplu żgur meta jixtri proprjetà ħanajt għalija jiena żagħżugħ mort biex nixtri proprjetà, l-iżviluppatur żgur ma tagħniex 66% discount sewwa u għandi dik il-problema kollha biex inleħħaq mal-ħajja, biex inleħħaq mal-ispejjeż tal-ħajja biex nixtri proprjetà, imma żviluppatur illi kien eliġibbli għal żewġ solari iktar minħabba l-iskema ta' hotel u mhux hotel lura meta nbidel il-Gvern. Illi f'daqqa waħda biddel l-iskop kollu tagħhom u f'daqqa waħda talab li dawk ir-restrizzjonijiet jitneħħew għal prezz ta' terz. Naħseb jiena l-poplu ħaqqu aħjar li nipproteġu aħjar, speċjalment dal-aħħar meta għandna d-diskussjoni kollha fuq il-valur u l-importanza tal-art pubblika. U spjega illi l-Partit Nazzjonalista talab biex il-Gvern jaħtar inkjesta pubblika fil-waqt li saħaq illi jittama li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa beda bl-investigazzjonijiet tiegħu u ma qadx jistenna l-eżitu tal-NAO. Intant insista li l-Partit Nazzjonalista mhux biss qed jistenna li jintrat lura kull ċentesmu iżda għandhom jittieħdu passi fil-konfront ta' min żbalja u ħadem kontra l-interess tal-poplu. Mhux biss naraw li l-Gvern jieħu l-passi kollha legali sabiex jipproteġi dak li hu tal-poplu, però illi kull min żbalja, kull min ħapass illi hu kontra l-interess tal-poplu, ovvjament irid jerfa' responsabilità. Jiena jekk nisirqek Andrew huwa biżżejjed li lilek nagħtik il-flus lura jew inkella hemm konsegwenza oħra. Però l-flus irid jiġu lura wkoll imma mhux hekk. Imma jekk jiena bażikament jekk jiena jdu nġibu l-valur lura u ma jkun hemm l-ebda reperkussjoni, nistgħu mmorru l-qorti u kull min jisraq, alright? Jisraq jekk jinqabad jirritorna l-flus lura u jinħeles. Jekk ma jinqabadx, well and good, mela nagħtu l-via libera lil kulħadd sabiex jisraq x'jaqbilek tisraq jekk tinqabad tagħtihom lura, jekk ma tinqabadx iżommhom. Francesco Catania, Net News.